L-edukazzjoni tal-konsumatur u n-negozjant hi waħda importanti ħafna fejn jidħol il-konsum. Għaldaqstant il-Ministru għad-Djalogu Soċjali, Affarijiet tal-Konsumatur u Libertajiet Ċivili nediet proġett pilota ta' kiosks ta' informazzjoni madwar l-Gżejjer Maltin. It-twaqqif ta' dawn il-kiosks ta' informazzjoni kienet weda elettorali oħra tal-Gvern. Dawn ser ikunu mifruxin f'bosta lokalitajiet differenti f'Malta bis-servizz jingħata minn uffiċjal mill-Awtorità Maltija għall-kompetizzjoni u għall-affarijiet tal-konsumatur li ser jwieġbu l-mistoqsijiet tal-konsumaturi u tan-negozjanti. Il-konsumaturi sa jkunu qegħdin igawdu għaliex ħammorru għandhom sa jkollna nies mill-Awtorità tal-Konsumatur illi ikunu preżenti f'postijiet fejn hemm ħafna ħwienet fejn ikun għandhom xi diffikultà jew xilment flok imorru l-Awtorità sa jsibu min jgħinhom fuq il-post. Dan il-proġett ser jinvolvi t-tisħiħ tal-riżorsi umani fil-qasam tal-edukazzjoni u l-arfin tal-pubbliku fih dan l-Awtorità għall-Affarijiet tal-Konsumatur. Kif semmejt dan huwa proġett pilota, jekk jirnexxi sa nkunu qegħdin inkabruh. Ovvjament jirrikjedi investiment fir-riżorsi umani għaliex in-nies li jkollna hawnhekk iridu jkollhom it-taħriġ biex ikunu jistgħu jisimgħu u jsolvu l-ilmenti. Il-Ministru Dalli sostnit li l-edukazzjoni tal-konsumatur trid tibda sa minn età żgħira fil-familji u l-iskejjel, iżda trid tibqa' għaddejja matul ħajjitna kollha. Il-Ministru Dalli qalet li għandha tingħata l-importanza partikolari l-edukazzjoni lil persuni l-aktar vulnerabbli biex dawn ukoll ikollhom għarfien biżżejjed dwar id-drittijiet tagħhom. Preżenti għal din it-Tnedija kien hemm ukoll is-Sindku tar-Ħal ġdid Rodrik Spiteri u ċ-Chairman tal-MCCAA is-Sur Marcel Pizzuto.